Pepp illum nilsabu ħalsafi, in-nista ħalsafi jgħidulhom ħalsaflin u hawnhekk jiċċelebraw il-festa ta' San Pawl Apostlu. Laqegħdin hawnhekk aħna tfisser li għandna ħafna rigali għalikom. Hawnhekk għaw vaganza ġewwa s-silġ ġolivinjo u hawnhekk għaw trasformazzjoni li se tgħinek biddel ħajtek mil-lejla għan-nar. Aħna se mmorru, importanti li meta nħabtulkom iċċekkjaw li hija Liljana u mbagħad iftħulna imma rridu narawkom taraw xara bank għax inkella il-vaganza mhix għalikom u laqas it-trasformazzjoni tagħna. Imxejna ħafna u bajjajna nimxu u wasal il-ħin biex nħabtu l-ħin. Għajjajt li li, jgħat ma nejja. Mela, il-rigal ta' dil-ġimma hija trasformazzjoni. Edukattiva ħafna biex nejnu dak li jkun biex jgħajt jiex ħajjaħjar. Immorru, ejja ħana raw nisejf tħin l-għalbu. Inti ħabbat u jinn nistaħba. Sinjura, sinjur, hija Liljana jena, qed tarafna lili. Qed taraw xi television bħalissa. Is-sinjura Olivia, sorry, ma nafekx. X'inti qed tara television? Iva, iva, iva. Għandna sorpriża għalikom. Hello! Kemm għandna pupa sabiħa, inti wkoll pupa. Għandna sorpriża. Inti ismek? Olivia. Olivia. U inti ismek? Michael. Olivia, Michael. Jiena Smajt qed taraw xarabak. Sowa? Mela, jekk intom qed taraw xarabak, għax xarabak għandna sorpriża għax għaddin il-familja. U għandna illum qegħdin noflu trasformazzjoni kompletament b'xejn. Tajjeb? Persuna minn il-familja tista' tagħżel minn tixtiequ intkom li ħanatukom din it-trasformazzjoni li fejn l-ewwel se nagħmlukom body fat testing, ħanatukom pjanta likel, informazzjoni fuq nutrizzjoni, informazzjoni fuq exercise, tiġġojnjawna intom għal 12-il ġimgħa u ngħinukom biex intom tgħixu ħajjitkom l-aħjar mod possibbli. Taċċettaw din it-trasformazzjoni? Tajjeb, xi ħadd minnkom, proset. Mela kull ma rridu issa ħansaqsikom mistoqsija verament sempliċi, għax ovvjament idu nistaqsu din mistoqsija. U jekk xi ħadd minn jekk intom tirrispondu tajjeb, lestu ruhkom għal magħna mela, sabiex tkun aħjar għal saħtek, semmi mod kif tista' ssajjar il-patata flok taqliha biżejt. Mhux taqliha. Proset! Mela, xi ħadd minnkom ħadd tkun qegħdin tiġġojnjawna, ħanidulkom biex tiġu sanna, tajjeb hemmhekk se nagħmlukom dik it-tok li ħana nitkellmu fuq it-tok edukattiva ħafna u se ngħinukom biex imbagħad anke jekk intom tkunu ġidu nagħmlu għandhom ir-riżultati verament bih li fit-12 il-ġimgħa se ngħinukom biex titgħallmu naqra iktar kif tista' tagħmel l-aħjar għal ħajtek. Tajjeb għalik? Nistgħu naraw television fuq xarabank? Tlaqna. Alright, aswaj bina? Xarabank. Mela proset, lesti ruħek għal dik it-trasformazzjoni li għandna qegħdin nofruwlek flimkien mat-tim tagħna biex lilek u anke l-familja tiegħek ikunu nafu bl-iktar mod edukattiv kif inti tista' tgħix ħajja aħjar. U intom li qegħdin tarawna lesti ruhkom għax meta se niġu nduru ħabtu jiena u Liljana, issi tiċċekkjaw li aħna u mbagħad iftħulna għax għandna premjijiet verament sbieħ għalikom. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.